Merħba u l-warrof sener tajjeb li l-kulħadd. Grazzi li inaqattum għana għal dan it-tielet webinar bit-titlu Educators and Parents Supporting the Well-being of the Child. Ovvjament nilqakom dan huwa kif tafu webinar, allura infassal fuq sija. L-istruttura tal-webinar kif forsi ħafna minnkom draw hija li fil-bidu jkollna introduzzjoni tat-tema u introduzzjoni wkoll tal-guest speakers li għandna. Din id-darba se mmorru għal intervista ftit żgħira twila ma' wieħed mill-guest speakers tagħna. Indaħlu kol guest speakers l-oħrajn fid-diskussjoni mbagħad niftu daqsxejn waħda għall-kummenti l-mistoqsijiet tagħkom bħal ma nagħmlu s-soltu. Aktar tard ovvjament fis-session ikun hemm is-survey li nitfogħ fiċ-chat biex ovvjament intom tkunu tistgħu twiġbuh u ovvjament permezz tiegħu tkunu wkoll tistgħu tingħataw is-sigħat għal dan il-webinar fiċ-ċertifikat finali. Mela, kifat għanna tliet guest speakers illum, Ina Kutajer li hija kap ta' Department tal-Malti, għanna l-Kelin Buttigieġ li hija senior lecturer, u parent għanna wkoll il-Karmel Ċefaj li huwa direttur ta' Center for Resilience and Social Emotional Health. Hawnhekk sel poġġi daqsxejn waħda s-soltu din is-slide biex infakkarkom biex tikkomunikaw magħna permezz taċ-chat. Fiċ-chat ovvjament poġġu l-esperjenzi tagħkom, poġġu l-ħsibijiet tagħkom, poġġu l-kummenti li għandkom, ovvjament biex aħna nkunu nistgħu nużawhom fid-diskussjoni. Nitolbukom ukoll illi jekk għandkom xi mistoqsijiet jew ġenerali jew inkella diretti għal guest speakers tagħna, nitolbukom tużaw il-question and answer facility hemm isfel. Se nħalli issa f'idejn Michel biex ovvjament tintroduċi waħda it-tema u tintroduċi wkoll il-mistednin tagħna. Il-warlof senarju tajjeb, grazzi James, grazzi lilkom li naqattu magħna. Kif beda James, illum ħanitkellmu fuq il-well-being ta' tfal, kemm minn perspettiva ta' l-edukatur x'jista' jagħmel ma' tfal, kemm mill-perspettiva tal-edukatur infishom għax aħna nemmnu u nixtiequ għalli toħroġ fid-diskussjoni li jekk l-edukatur qed iħossu tajjeb dwar xogħol u dwar is-sitwazzjoni tiegħu fl-iskola, din b'xi mod ħatimpatta fuq it-tfal. Smajna ħafna anke mill-feedback tagħkom kemm importanti li anke f'dan iż-żmien wara li t-tfal reġgħu daħlu lura l-iskola ikunu fistat emozjonali, mentali, soċjali tajjeb u deċidejna li namlu dan il-webinar appuntu fuq hekk. Il-guest speakers tagħna kif għal James nibda billi nintroduċi il-professur Karmel Ċefaj li ġej mill-Fakultà ta' Social Wellbeing u direttur ukoll ta' ċentru ta' Resilience u Social Emotional Health. Karmel Ċefaj ippubblika ħafna studji fejn jidħol resilience fl-edukazzjoni, social well-being, emotional learning, mental health in schools, mental health and well-being in children and adolescents. Jiġifieri ftit kliem hija area li aħna bħala edukaturi niltaqgħu magħha ħafna fix-xogħol tagħna ma' tfal. Mbagħad għandna Lilina Kutajer li hija kap tad-Dipartiment tal-Malti ġo kulleġġ statali, iggradwat baċċellerat fil-Malti mill-Università ta' Malta fin-1993. U dal-aħħar iggradwat ukoll b'Master's Degree for Education in Leadership and Management mill-Università ta' Malta. Interess partikolari tagħha li għandha fejn tidħol riċerka hija l-well-being tal-kapijiet tal-iskejjel f'kuntest fejn ikunu għaddejjin minn xi tip ta' riforma. Għandna wkoll il-Karim Buttigieġ li apparti li edukatriċi hija wkoll ġenitur ta' tifel ta' 8 snin. Hija senior lecturer fil-Junior College parti mill-Università ta' Malta u part-time lecturer fil-Fakultà tal-Edukazzjoni. Bħalissa qed tistudja għal PhD fi Transformative u Inclusive Education. Tiġġieled ħafna b'mod pożittiv fuq id-drittijiet tan-nisa, tat-tfal u ta' ġenituri b'diżabilità. Hija wkoll il-President tal-Malta Girl Guides, membru tal-Kumitat ta' National Parent Society of Parents with Disability.
U anka wkoll parti mill-Kumitat Konsultattiv fuq id-drittijiet tan-nisa Malta Ken Network. U anka fuq il-platform Empower. Il-wol importanti kerri li forsi tkun tista' tidħol xi ftit fuqhom meta nibdew niddiskutu. Issa biex ma nieħux iktar ħin naħseb naddu għal video clip tal-Professur Ċefaj għax dik ħattina. Ċertu ġist ta' kif għandna mbagħad inkomplu d-diskussjoni tagħna u minn hemmhekk niftu d-diskussjoni. Grazzi Michel. Mela Carmel, l-ewwel ħaġa grazzi tal-li qajt li għajt li sadina tagħna, nixtieq nibdilek mistoqsija pjuttost bażika li naħseb importanti li nispjegawha ftit. Meta nitkellmu fuq well-being tat-tifel, għal xiex inkunu qed nirreferu eżatt? Mela, well-being malkemm fil-Malti m'għandniex eżatt kelma eżatta, ġifieri nitkellmu fuq il-benessere, il-kwalità tal-ħajja tat-tfal, ġeneralment nitkellmu fuq stat dinamiku, fluidu, ġifieri li jiżviluppa, mhux fiss. Fejn it-tfal jkunu jistgħu jiżviluppaw il-potenzjal tagħhom. Jitalmu, jaħdmu, jilabu b'mod kreattiv u anki produttiv li jkollhom suċċess dak li jagħmlu. Fejn ikollhom relazzjonijiet pożittivi man-nies ta' madwarhom fis-sistemi differenti d-dar, l-iskola mal-ħbieb, u anke fejn ikollhom dan is-sens ta' komunità, ġifieri fejn huma ħassuhom parti mill-komunità fejn qegħdin, ġifieri fejn huma jkunu aċċettati, jkunu jistgħu jikkontribwixxu għal din il-komunità, ġifieri tista' tkun il-komunità lokali, l-iskola mal-ħbieb. U mbagħad qisu dawn l-indikaturi biex naraw dak li jkun it-tfal. Il-level tagħhom ta' well-being naraw kemm għandhom stima tajba tagħhom infushom. Tajjeb kif ħarsu lejhom infushom. Kemm huma sodisfatti, kuntenti, ferħana fil-ħajja. Kemm għandhom relazzjonijiet tajbin man-nies ta' madwarhom. Kemm gawdu minn saħħa mentali tajba, ġifier m'għandhomx problemi ta' saħħa mentali u anke saħħa fiżikali. U fl-aħħar nett li għandhom ħiliet tajbin biex ikun jistgħu jsolvu l-problemi ta' madwarhom u diffikultajiet li jiltaqgħu magħhom. U f'dawn is-sistemi ta' madwarhom għandna mela pereżempju il-familja u d-dar hija ċentru kruċjali ta' well-being u x'inhu huma fil-familja l-indikaturi ta' well-being. Fejn inti jkollok pereżempju bonding, dik insewlu attachment tajjeb tat-tfal mal-ġenituri, sens ta' sigurtà. Fejn ħossuhom li ta' madwarhom qed jagħtu każhom u jieħdu ħsiebhom. U anke għandhom vuċi wkoll, ġifieri l-ġenituri jisimgħuhom u jagħtu każ dak li jgħidu. Mbagħad għandna l-lokalità fejn jgħixu, tajjeb, fejn huma għandhom biżejjed spazji adekwati fejn jistgħu jilagħbu, fejn dawn l-ispazji huma siguri għat-tfal, safe, u fejn m'hemmx violenza fil-komunità. Mbagħad għandek is-sistema tal-ħbieb. Tajjeb, relazzjonijiet li għandhom mal-ħbieb, ma jkunx hemm bullying, per eżempju, din hija waħda mill-issues li sibna fl-istudju li għamilna. Kolli ċans nirreferi għalih fl-aħħar ta' dan l-intervju. Naturalment fl-iskola, però din ħa nitkellmu iktar tard, fil-ħin libero tagħhom kemm għandhom opportunità li jilagħbu, jieħdu sehem f'attivitajiet kreattivi, jagħmlu eżerċizzju fiżiku u ma jqattawx daqshekk ħin pereżempju fuq l-internet. Tajjeb nafu li hemmhekk għandna problema u Malta, tfal qed qattaw ħafna ħin fuq l-internet. Mbagħad għandna wkoll economic well-being, jiġifieri li t-tfal għandhom bżonnijiet bażiċi meħtieġa biex ikunu jistgħu jgħixu b'mod komdu. Tajjeb, mhux biss hawnhekk qed ngħidu neċessitijiet bażiċi, imma anki resources li għandhom bżonn għall-iskola biex ikunu jistgħu jitgħallmu. Ukoll għandhomx aċċess għall-internet. U fl-aħħar nett għandek is-sens ta' soddisfazzjon indikatorji ħor ta' well-being li huma jkollhom it-tfal. Kemm huma kontenti bihom infushom, bil-ħajja ta' madwarhom u bl-oħrajn.
Issa f'waħda mill-facets li semmejt ilna ħafna li naħseb kollha għandhom l-importanza tagħhom, imma hemm l-iskola u aħna peress li dan is-seminar huwa mmirat tal-edukaturi, ovvjament ħa nifukaw naqra fuq l-iskola. X'tista' tagħmel l-iskola biex tissapportja dan il-well-being u anke biex forsi ma tikkompromettix dan il-benessere tat-tfal. Iva, l-iskola hija sistema primarja fil-ħajja tat-tfal, fejn it-tfal għattaw ħin sostanzjali mill-ħajja tagħhom. Jien ħansemmi hemm ħafna naturalment xi wieħed jgħid, ma f'dan il-fit minuti ħansemmi erba punti prinċipali u dawn huma wkoll ġejjin mir-riċerka li aħna nagħmlu wkoll kemm Malta u barra minn Malta. Number one li t-tfal fl-iskola jħossuhom għandhom aċċettati li huma parti mill-komunità tal-iskola, dak insejħulha għandhom sense of belonging. Jħossuhom rispettati u li għandhom valur, jiġifieri meta jitkellmu jisimgħuhom u jagħtu każ tagħhom. U li f'dan il-komunità hija ugwali fejn kulħadd għandu ċans li jkun membru ugwali ta' din il-komunità, jiġifieri nisula l-inclusion. Tajjeb, jiġifieri li fejn it-tfal ħossuhom minn din l-iskola tagħhom huma kburin bl-iskola tagħhom, tajjeb, u naturalment fil-klassi wkoll. Fattur importanti f'dan is-sens ta' belonging hija r-relazzjonijiet li t-tfal għandhom fil-klassi mal-għalliema u ma' sħabhom. Jiġifieri r-riċerka turina kemm hija importantissima r-relazzjonijiet fil-klassi, kemm fit-tagħlim u naturalment fil-well-being tat-tfal. Riċerka turina it-tfal x'ixtiequ mingħand x'tip tal-liema jixtiequ. Jixtiequ għan-liema li huma li jirrispettawhom, jisimgħuhom, li juru interess fihom, li huma qalbhom tajba, li huma fair ma' kulħadd, li jekk kollhom bżonn tal-għajnuna jgħinuhom helpful, understanding, tajjeb. U anke naturalment relazzjonijiet tajbin ma' tfal, jiġifieri waħda minnhom hija li t-tfal jgħinu xulxin u ma jkunx hemm bullying fil-klassi. Jiġifieri din hija s-sens ta' safety, jiġifieri din hija fattur importantissimu ħa nitkellem iktar fuq, jiġifieri x'jista' jfixkel il-well-being ta' tfal fl-iskola, bullying huwa wieħed mill-iktar fatturi li jista' jagħmel ħsara lill-well-being ta' tfal. Se nitkellmu iktar fuq il-qoddim. Karmel, li kont saqsik ukoll, ċertu realtajiet avolja għandna nkunu nafu kif nelbuhom jew kif nindirizzawhom, ma tistax naħseb tevitom għal kollox. Pereżempju semmejt il-bullying, nisimgħu b'ħafna esperjenzi ta' tfal fetajiet differenti li jiltaqgħu magħha di realtà u forsi għalhekk jidħol ukoll l-element ta' resilience mbagħad li semmejt l-ewwel. Kif nistgħu kemm bħala edukaturi u kemm bħala ġenituri li nikkollaboraw ħalli meta jiġru dawn l-inċidenti, dawn is-sitwazzjonijiet inkunu nissapportjaw l-tfal. Ekku, jiġifieri jekk ħanieħdu l-bullying bħala eżempju, per eżempju, tajjeb bħala wieħed mill-fatturi li jikkomprometti l-well-being. Number one, naħseb irridu l-itfal irridu ntuhom il-riżorsi meħtieġa, l-għodot meħtieġa, biex huma jkunu jafu x'istgħu jagħmlu biex jipprevjenu il-bullying u x'istgħu jagħmlu wkoll meta jaraw il-bullying, dak nisew la bystanders, sewwa jew huma jkunu vittmi. Jiġifieri tajjeb l-itfal ikunu jafu x'istgħu jagħmlu to prevent biex jippreveni u anki f'każ li jiġru l-bullying. Però dik hija waħda mill-fatturi li nistgħu naħdmu fuqha, tajjeb, u hemm programmi apposta li jistgħu iħarġu l-itfal f'dawn il-ħiliet. Però naħseb ukoll importanti ħafna il-climate, il-klima, l-atmosfera tal-iskola. Kemm tippromuovi, per eżempju, il-rispett lejn id-diversità, tajjeb, it-toleranza, l-empatija li aħna nifhmu lil xulxin. U fejn isu il-climate tal-iskola ma tagħtix ċans li l-bullying biex jiffjorixxi. Jiġifieri naħseb dik hija minn hemmhekk iridu nibdew bħala prevention. X'jista' jagħmlu l-iskola
kif jistgħu jaħdmu il-ġenituri u l-iskola flimkien, jina forsi ngħid ħalli naraw x'jista' jagħmlu l-ġenituri. U fuq il-well-being u issa b'mod ġenerali. U anke x'jista' tagħmel l-iskola. Jiena naħa tal-ġenituri naħseb. Ġifieri żgur ta' ġifieri ħafna mill-ġenituri dawn l-affarijiet diġà qegħdin jagħmluhom li jkunu involuti ħafna b'mod attiv fil-ħajja tal-iskola tat-tfal. Tajjeb, ġifieri iżommu ruhom aġġurnati regolarment x'qed jiġri l-iskola u fuq it-tagħlim tat-tfal. Ġifieri waħda minnhom hija li jisimgħu tajjeb dik niżgħu l-active listening lit-tfal, importanti ħafna, jagħtuhom ċans jesprimu ruhom. Mbagħad naturalment jipprovdu l-għajnuna li għandhom meħtieġ fi jekk qed jiltaqgħu xi diffikultajiet kemm akkademiċi tajjeb u kemm soċjali jippruvaw jgħinu, però ma jindaħlux iż-żejjed, jiġifieri jagħtu spazju lit-tfal isibu dak il-bilanċ tajjeb, jiġifieri jekk jgħinu lit-tfal isolvu l-problemi huma u aħjar huma jgħodu fil-background. U naturalment il-kuntatt regolari mal-għalliema huwa importantissimu. Issa il-COVID tagħna din l-opportunità biex aħna nkunu nistgħu wkoll nużaw mediums oħrajn, metodi oħrajn, pereżempju elettroniċi li qabel ma kienux daqshekk possibbli. U forsi xi ħaġa li jistgħu jagħmlu hekk il-ġenituri wkoll hija li jimpruvjaw jitħarġu iktar fil-ħiliet diġitali biex ikunu jista' jagħmlu iktar kuntatt mal-iskejjel. Xi ħaġa li jista' jagħmlu l-ġenituri wkoll hija li jgħodu attenti biex jaraw pereżempju hemm sinjali ta' bullying jew ansjetà fit-tfal. Tajjeb, pereżempju, it-tfal filli sejrin tajjeb l-iskola jibdew ma jridux imorru l-iskola, jew jista' jkollhom dak jsejħulhom nightmares waqt l-irqad, irqad diffiċli qumu jibku jew imbeżżajn, jew jibdew jisirqu l-flus mid-dar, jieħdu l-affarijiet li s-soltu ma jgħalmuhiex. Tajjeb, jew jisiru klingi ħafna mal-ġenituri, jaqdu ħafna mal-ġenituri, wkoll jaraw l-itfal għandhom ħbieb l-iskola mhumiex waħedhom jifri għalhekk importanti li jitkellmu mal-għalliema. U l-aħħar ħaġa li jieħdu sehem attiv fil-ħajja tal-iskola. Jifri mhux joqogħdu bil-fors jistennew lill-iskola tikkun tagħhom, jieħdu l-inizjattiva huma jaraw x'qed jiġri u ma jiġrix, jorganizzaw attivitajiet huma bħala ġenituri flimkien mal-iskola għall-ġenituri tajjeb skont il-bżonnijiet tagħhom. Min-naħa tal-iskola m'għandx kemm tfal li naħiex, tista' tagħmel l-iskola biex issaħħaħ din ir-relazzjoni, Michel. Ikollna nagħlqu Karmel imma forsi hemm importanti li ngħidu xi ħaġa żgħira u li xtaqt insaqsik ukoll Karmel apparti forsi tina naqa l-opportunità x nagħmlu bħala edukaturi, tgħidilna wkoll fuq dak ir-report li joqna fil-bidu. Ok, mela ħalli jiena kelli erba' punti x'tista' tagħmel l-iskola, però ħansemmihom biss u mbagħad forsi jkollkom ċans tiddiskutuhom waqt is-session. Number one li l-iskola tkun miftuħa dik nsejħula welcoming għall-ġenituri, dik kollha open door policy. Tajjeb fejn il-ġenituri huma inħarsu tejhom bħala resource li jista' jgħinna u mhux bħala piece. Li jkun hemm iktar aċċess faċli għall-ġenituri. Per eżempju, ġenituri li jaħdmu tajjeb ma nistennewx li waqt 20 ta' xogħol jiġu l-iskola. U anke nużaw issa iktar il-digital mediums. Li sibna wkoll fir-riċerka li kemm jista' jkun il-komunikazzjoni bejn l-iskola u l-ġenituri tkun personalizzata, mhux newsletter għal kulħadd, dik tgħin ħafna wkoll. U naturalment li l-iskola tisma lill-ġenituri, kif aħna nistennew il-ġenituri jisimgħu l-itfal, aħna nagħmlu l-istess. Ukoll li l-iskola tkun miftuħa għal ġenituri minn kuntesti kulturali, socio-ekonomiċi differenti u tuża lingwaġġ li l-ġenituri jħossuhom komdi li jifhmu u jħossuhom l-huma partu huma wkoll mill-iskola. Naturalment ukoll ir-rol tal-ġenituri fl-iskola m'għandhiex tkun biss soċjali jew biex jagħmlu fundraising, dik hija wkoll, imma trid tkun ukoll miftuħa wkoll biex huma jistgħu jikkontribwixxu jieħdu sehem fid-deċiżjonijiet dwar
it-tfal x-qed jitalmu, kif qed jitalmu, x-tip ta' għajnuna qed jingħataw, kif qed jiġu assessjati, u wkoll fuq well-being, mela l-iskola x-tip ta' inizjattivi qed tieħu biex tħares u l-well-being ta' tfal biex ma jkunx hemm bullying, biex ma jkunx hemm pereżempju tfal ħossuhom safe meta sejrin u ġejjin mill-iskola. U fl-aħħar nett isu dik l-empowerment li l-iskola isu tempowerja ġifieri tiffaċilita il-kollaborazzjoni tal-għalliema bħala imsieħba, sorry, tal-ġenituri bħala imsieħba. Fl-iskola fejn huma stess jista' jorganizzaw attivitajiet huma wkoll il-ġenituri għall-ġenituri. Biex nagħlaq din ġifieri naturalment qed naġel daqsxejn imma xi skadilna. Aħna għamilna studju li ġie publikat madwar xi tliet ġimgħat ilu fejn dan kien eżatt fuq il-well-being tat-tfal u għandna hemm chapter sħiħ x'tista' tagħmel il-familja u x'tista' tagħmel l-iskola. Nittamaw li sibtu dik l-intervista interessanti, hemm ħafna u ħafna wieħed jislet minna. Karen, ħanibda bik bħala ġenitur. U hawnhekk nixtieqek li tkun onesta u jekk hemm bżonn anke kritika. Professur Ġefaj aċċenna ftit għal dak ir-report li ħareġ u s-sitwazzjoni li t-tfal qed jgħaddu minna. It-tfal f'Malta qed jgħaddu minna kemm fl-iskola, kemm fid-dar, fil-pajjiż, jiġifieri t-tfal ta' Malta, u nistgħu naraw meta jiġu komparati ma' tip ta' ħajja li t-tfal f'pajjiżi oħra jkollhom. Mill-perspettiva tiegħek kemm hi realistika dan l-istudju daw ir-riżultati li ħarġu u forsi bħala ġenitur xi sfidi għandek inti biex tindirizza daw iċ-challenges li daw it-tfal qed jgħaddu minnhom? Jiena naħseb li r-riżultati huma realistiċi ħafna għaliex u għall-mod ukoll ta' kif aħna nħarsu lejn il-ħajja ta' tfal fl-iskola fejn għalina il-mentalità meta nikkomparawha ma' pajjiżi oħrajn fl-Unjoni Ewropea pereżempju biex ma mmurux il-bogħod ħafna. Il-focus għalkemm nippruvaw qisna, però l-focus dejjem jibqa' wieħed akademiku għall-aħħar. Għalkemm qisna nafu u minn riċerkaturi li pereżempju importanti ħafna tfal ċerti suġġetti pereżempju bħal PE, bħal arti, bħal mużika. Somehow daw dejjem jaqgħu as second class subjects. Riċentament, ġifieri din l-isfida li ġabet magħna wkoll turi daqsxejn jisna ħna fejn għatu l-iktar importanza, fejn qegħdin naraw illi pereżempju teachers ta' suġġetti li aħna ma nqisux daqshekk importanti ġew relegati pereżempju biex ikunu replacement teachers. Allura ma niskanta xejn illi f'Malta qishom it-tfal il-well-being tagħhom huwa daqsxejn inqas għaliex u ħafna iktar naħseb il-ħajja tal-iskola hija ħafna iktar stressanti minn dik ta' pajjiżi oħra. Issemma ħafna l-bullying u huwa fenomenu li naħseb li ma nsibux għal Malta biss, ma se nsibu f'ħafna pajjiżi oħrajn. Irridu noqdu attenti wkoll għaliex il-bullying mhux dejjem jidher, il-bullying it-tfal jiġu bullied mhux dejjem huma tfal illi jistgħu jesprimu ruhom, xi kultant il-bullying isir ukoll ma' tfal li mhumiex pereżempju verbali, ġiri għandek firxa differenti. U ħafna drabi tfal li għandhom forom differenti ta' disabilità huma ħafna iktar prone għall-bullying pereżempju. Allura nemmen ħafna li tkun hemm komunikazzjoni assoluta il-professur Ġefaj semma l-idea tal-openness fl-iskola u l-idea ta' communication as stakeholders mal-parents.
il-parents jitqisu bħala resorsa u dik naħseb huwa messaġġ vera vera importanti. Għaliex xi kultant, sorry għajdimis. Marriċ inwaqfek imma sakemm qed titkellem ġieni daħsib ukoll inti ġenitur ta' tifel, però involuta fil-girl guides u involuta u sensittiva wkoll fejn jitlu drittijiet tan-nisa. Tara xi tip ta' gender divide fejn jidħol il-well-being ta' tfal jew l-istess sfidi li jiltaqgħu magħhom is-subienet jiltaqgħu magħhom il-bniet fl-iskola. Fir-realtà ġifieri ftit ilu fiż-żmien fejn waqfu l-iskejjel pruvajna wkoll nieħdu l-feedback ta' tfal kif semmejt inti tajjeb qabel jiena membru tal-Malta kien il-Malta kien hija network ta' organizations li jaħdmu ma' tfal. U matul dak iż-żmien fej l-iskejjel kienu għaluqin, pruvajna nġibu l-feedback ta' tfal kemm jista' jkun ta' l-esperjenzi tagħhom. U huma dil biċċa xogħol kif qiegħda taffettwhom. Der biċċar li ma tantx kien hemm differenzi bejn il-bniet u s-subien f'dan iż-żmien, jiġifieri għall-aċċess ta' edukazzjoni, però jekk inħarsu mbagħad lejn xi jiġi promoted pereżempju mal-bniet vis-a-vis xi jiġi promoted mas-subien. Meta niġu għal suġġetti pereżempju, meta niġu nitkellmu fuq karrieri, meta niġu biex nitkellmu fuq il-futur. Hemmhekk hemm daqsxejn ta' diskrepanza fejn qatt għandna sitwazzjonijiet fejn il-bniet għalkemm nafu illi il-bniet huma tajbin daqs is-subien pereżempju f'suġġetti li għandhom xi qasmu max-xjenza mat-teknoloġija, xorta qatt hemm push iktar biex is-subien jitlu lejn dan it-tip ta' xogħlijiet li ovvjament eventwalment affettwa il-karriera tagħhom, l-inkam tagħhom fil-futur għaliex ħafna high paying jobs jinsabu f'dawn l-areas eventwalment. Jisibu fil-ħajja bażikament. Ġi hija xi ħaġa li għadha qed issir għalkemm konxjament nafu li rridu nimbuttaw iktar il-bniet lejn dawn is-suġġetti, xorta qatt hemm daqsxejn dan l-iżbilanċ fl-iskejjel fir-realtà. Għandulu naqra fuq ina issa xi ina għamlet studju interessanti fuq il-well-being tal-kapijiet tal-iskejjel. It's no surprise ina kemm l-edukaturi huma stressjati, inti ħadd kategorija ta' edukaturi li naħseb kien interess validu ħafna għax ilna ħafna nisimgħu kemm il-head of school it-tip ta' xogħol li għamel kemm inbidel u kemm sar stressanti. Kif taffettwa din fuq il-well-being kemm tagħhom ovvjament u tal-iskola li qed imexxu? Punt li laqgħet ħafna li semma Dr. Ġafaj, Professor Ġafaj, huwa ir-relazzjoni bejn il-ġenitur u l-edukatur u fil-fehma tiegħi ma nistgħux inħarsu lejn il-well-being tal-istudent mingħajr ma nindirizzaw il-well-being ta' min jipprovdih. Dak il-benessri li huma l-edukaturi kollha in ġenerali u l-għalliema. Jekk dawn bejniethom ma jkunx hemm ftehim, il-benessri tal-istudent jaf jiġi kompromess. Issa, fir-riċerka ħareġ kemm l-iskejjel huma istituzzjonijiet mibnija minn nies għall-benessri tas-soċjetà, partikolarment tal-membri ċkejkin tas-soċjetà tagħna. L-edukatur imma speċjalment il-kap tal-iskola iridu nqisu li dawn ukoll huma individwi huma bnedmin bil-ħajja bil-ħtiġijiet tagħhom, iżda in-natura ta' xogħolhom hi li jipprovdu dak kollu li hu meħtieġ għal kulħadd, the being there 100% all the time for everyone. Allura bħala service providers dawn ta' spiss aħna ninsew inqisu l-benessri tagħhom. Ħafna mill-edukaturi mhux biss il-kapijiet tal-iskejjel intervistajt settur differenti, saħħu li ħadd ma jista' jagħti minn dak li m'għandux. Issa il-kapijiet tal-iskejjel kont sorpriża x ħareġ li huma sodisfatti u kuntenti b'xogħolhom ħafna iktar milli kont nimmaġina jien. Però kollha kemm huma rreġistraw li huma on the brink of burnout, dik li jgħidula overextension. Meta x-xogħol tiegħek jieħu preċedenza assoluta
meta jokkupalek ħajta kompletament, il-familja tiħu t-tieni post, ovvjament il-well-being tiegħek bħala service provider jiġi l-aħħar. Issa, l-ebda bniedem li jgħix u għandem. Għajna li jgħattejdilna li sibt dir-realtà partikolarment f'dan iż-żmien fejn għandna bżonn l-impenn totali fukat daw l-edukaturi. Issa, ġifieri dawn ħareġ f'kull head of school li intervistajt. Li ħareġ ukoll li l-ebda bniedem li jgħix li jaħdem f'dawn il-kundizzjonijiet ma jista' jiggarantixxi l-benessri tan-nies li jiddependu minnu għal tul ta' żmien, għax proprju ħadd ma jista' jagħti minn dak li m'għandux. Jien nixtieq nifoka wkoll fuq spunt li semma Professor Ġefaj. Li sar ukoll punt jaħraq dan l-aħħar, speċjalment kemm inna bil-lockdown u konna ħafna fuq social media, is-sens ta' apprezzament u sens ta' valur. Professor Ġefaj semma l-ħtieġa lill-ġenituri ikunu parteċipi b'mod sħiħ fil-ħajja skolastika tal-istudent. Kemm importanti lill-ġenituri ħossu mismuħ, lill-iskejjel jindirizzaw lill-ġenituri mhux anmas. Imma jindirizzaw il-ħtieġijiet partikolari tal-familji kif għandhom ikun. Imma jiena nħoss li din l-attitudni trid tiġi reċiprokata. Professor Ġefaj jindirizza ħafna l-bullying u l-impatt negattiv li dan iħalli fuq il-well-being tal-istudent. U xtaq nixħed dawl fuq dan l-aspett. Dan l-aħħar donnhom intensifikaw ruħhom l-attakki fuq l-edukaturi bi-kliem derogattiv, bit-tmaqdir. Meta għandek settur ta' soċjetà li fostu ġenituri u li għadhom ħarsu lejn l-edukatur bħala li ma jrid jagħmel xejn, li hu l-pagal xejn, li qiegħed jistenna wisq, mela hemmhekk għandna problema. Hemmhekk qegħdin nirrealizzaw liż-żewġ partijiet tas-soċjetà li fuqhom tiddependi il-benessri ta' tfal mhumiex qegħdin jiftehmu. U din il-qagħda somehow għadna m'aħniex nindirizzaw jew għall-inqas mhux b'mod effettiv biżejjed. Naf li jeżistu platforms fejn il-ġenituri l-meta fuq l-edukatur imbagħad hemm platforms tal-edukaturi li jirreaġixxu għal dawn l-menti u din qed iħalli impatt negattiv ħafna fuq l-edukatur li bħalissa huwa overextended mill-kundizzjonijiet l-qegħdin. U jekk tisma' l-menti jgħidulek il-marelli on top of everything else. Għalkemm jinħu gost ħafna li hemm platforms li jagħtu vuċi lil kull membru tas-soċjetà xi hija parti mill-kunċett demokratiku, meta oriġinat l-idea ta' demokrazija u l-ħtieġa ta' dialogu, min jiddjaloga kien jimxi ma' bingħajr jistabbiliti ma' argument li jintrabatt mal-loġika kienet tingħata enfasi lill-kodiċi morali, issa dan aħar neħejna dawn il-kodiċi dawn il-prinċipji fundamentali. U żammejna biss platforms fejn wieħed ileħħen il-ħsibijiet tiegħu. Dan qatt ma jwassal l-soluzzjoni. U l-soluzzjoni għandna fiċċuha huwa fundamentali lill-ġenitur u l-edukatur ikunu qegħdin jiftehmu, jkunu parteċipi għall-benessri tal-istudent. Ina, grazzi ħafna tal-intervent tiegħek. Jekk ma jimpurtax, Michel, se nirreferi ftit għal l-ewlet dal-waqt se nippostja l-link tal-survey fil-chat, però ħarġu xi punti mill-chat illi naħseb illi tagħmin niddiskutuhom daqsxejn. Ovvjament, jekk hawn xi ħadd minnkom jixtieq jagħmel intervent live, jekk intom tistgħu tindikawlna, welcome li tagħmluha. Bażikament il-kummenti li jiena ħadd mill-chat kienu rigwardaw pereżempju jekk hemmx differenza bejn bullying u bad behavior, meta nitkellmu fuq l-student. Kien hemm kumment ieħor kemm l-iskul itos tagħmel differenza fil-well-being tal-istudenti. Pereżempju, xi ħadd ukoll semma illi jara jidhir li Marija kienet li jara differenza bejn il-well-being tal-istudenti fil-primarja għal meta jgħaddu fis-sekondarja. Jidher qisu li fis-sekondarja għandna mill-esperjenza tagħna qetturi li fis-sekondarja jista' jkun il-bullying jew inkella il-well-being aktar minn il-bullying. Il-well-being tal-student jista' jkun iktar medded biex niftehmu. Hemm insemma wkoll emozzjonijiet tal-istudenti li għandna ovvjament nagħtu każhom. Kien hemm ukoll interventi dwar
ir-rwol tal-arti, l-sport, drama, mużika, fl-esperienza tal-student biex jesprimi ovvjament il-mod jew b'mod kreattiv. U naħseb din il-pandemija ġabet ukoll l-istess sens anke fl-adulti. Ċiri naf numru ta' adulti jiena li esprimew il-mod ta' kif qed iħossuhom permezz tal-arti, l-isport modi differenti. Fil-Faddorin ukoll semmit Michel il-punti fejn bħalissa qed tħoss li hemm fost l-edukaturi hemm ċertu biżam, ċertu frustrazzjoni. U l-aħħar punt li staqsi semmi wkoll l-idea ta' nitkellmu ħafna fuq holistic education, semija Ramondi. Holistic education. Kemm qiegħda fir-realtà seħħ? Fejn qiegħda bħalissa holistic education? Meta qed titkellem fuq il-well-being tal-istudent. Fil-fatt, James, il-kumment ta' qabel tal-aħħar li semmejt inti dwar dawk is-suġġetti li s-soltu aħna kważi niddependu fuqhom biex iġibu ċertu kuntentizza waqt il-ħin tal-iskola. Huwa nkwit ta' ħafna mill-edukaturi li kitbu fiċ-chat ma rajtx kumment wieħed biss dwar hekk u iktar il-qudiem għandna webinar propju fuq din is-sitwazzjoni, dan il-fenomenu jekk stajniex nagħmlu l-affarijiet differenti, imma anke wkoll kif qed jiġi affettwat il-kurrikulu, il-fatt li f'daqqa waħda aċċatna barra. Dawn is-suġġetti li tant huma essenzjali għat-tfal u għall-iżvilupp tagħhom. Naħseb issa huwa l-ħin li nduru għas-servej, x'taħseb James? Michel, fil-fatt il-servej jiena tfajt il-link fiċ-chat, ħana tuftit ħin biex dak li jkun jista' jwieġeb is-servej. In the meantime għandna wkoll domanda fil-question and answer minn Charlotte. Fej qed kif nistgħu, ma nafx jista' xi wieġiba, ma nafx tista' xi wieġiba Karen jew inkella Ina, kif nista' nieħuseb il-well-being tal-istudenti tiegħi li qegħdin id-dar, isegwu l-lezzjonijiet online, kważi l-lezzjonijiet kollha ta' Charlotte, u mhux jiltaqgħu mal-għalliema u ma' sħabhom. Din hija mistoqsija vera importanti għaliex fil-fatt hawn numru ta' tfal li għal raġuni u oħra qegħdin id-dar bħalissa u ħafna drabi Charlotte qed tgħid aħna l-klassi kollha tkun online. Huma żewġ sitwazzjonijiet differenti nħoss jiena, ġifieri għandek sitwazzjonijiet fejn online qed isir l-klassi kollha. Imbagħad għandna sitwazzjonijiet oħrajn fejn il-klassi qiegħda fiżika ma' tfal vulnerabbli qegħdin id-dar u jippruvaw jieħdu xi ħaġa online. U ma żewġ sitwazzjonijiet daqsxejn differenti u naħseb ir-respons li tkun daqsxejn differenti wkoll. Inħoss li meta qed issir lezzjoni online mal-klassi kollha, importanti illi l-ewwel qed nirrealizzaw li lezzjoni online mhix l-istess bħal lezzjoni fiżika. Xi kultant li ġara qisu illi provajna nirreplikaw dak kollu li jsir fil-klassi għal dak għal xi ħaġa online ma bl-istess mod. Whereas online importanti ħafna illi ikun hemm interaction, illi inti studenti partikolari tkun taf mhux qegħdin hemm, tkun taf mhux qegħdin isegwuk. U l-importanti wkoll inħoss ħafna li inti segwi l-istudenti wara illi ikun hemm xorta dal-aspett komunikattiv bejn it-teacher u l-student illi kieku seta' qabel jiġi jkellmek wara l-lezzjoni pereżempju issa ma jistax jagħmilha. Allura l-idea tal-openness tal-edukatur għal bżonnijiet tal-istudenti għandha tiġi trasmessa li huma qisu l-messaġġ għandu jkun illi l-istudenti għandhom iħossuhom komdi u fri li xorta they communicate. Hija xi ħaġa li f'ħafna pajjiżi qed tissemma dil-biċċa tax-xogħol jisa l-distakk li qed iħossu l-istudenti minn mal-għalliema. Għaliex hemm dak il-barrier qisu issa l-computer illi inti t-teacher tiegħek ma dekx qed tara, ma tistax tkellima b'mod daqshekk liberu. U għalhekk naħseb irid l-għalliem irid ikun komdu illi
jestendi dil-komunikazzjoni jissal barra mill-klassi. Permezz ta' emails, forsi, whatever, pero irtikunem reaching out isu għal-studenti barra mill-lezzjoni virtuali li qed issir għal-kulħadd isu. Dawk it-tletxur li l-iskejjel kienu magħluqin, jiena rajt ħafna eżempji pożittivi tal-liema li they really bend over backwards biex jagħtu sens ta' belonging tal-istudenti tagħhom li all right ma tkomx tiġu l-iskola imma aħna għadna l-allima tagħkom, għadna nsusu warajkom, għadna nieħdu ħsiebkom, rajt kien hemm min anke fl-Easter mar juhu xi card jew xi Easter eggs l-itfal. Jew inkella ddew bil-karozza, kienu kollha eżempji fejn jurina biċċar kemm importanti dal-aspett aħna bħala liema ma il-konsent tagħna mhuwiex biss l-iżvilupp akademiku dak huwa importantissimu ma imma jekk it-tfal mhumiex għosuhom komdi, mhumiex ferħanin, mhumiex sereni, allura hemmhekk ovvjament l-iżvilupp mhux se jkun totali, anzi it will hamper development. Il-key word hawnhekk hija l-connection. Għaliex mhijiex kwistjoni biss li inti twassal il-kurrikulum, ġi jekk hija kwistjoni li just online qed inwassal il-kurrikulum u jiena nemmen ħafna għaliex għaddejja minna personali wkoll hija challenge fi annifisha biex inti taqleb il-modalità ta' kif inti tgħallem minn ġol klassi u titħafni iktar preparation biex tgħallem b'mod virtwali. Però importanti li ma nieqfux hemm illi l-aspett ta' dil-idea ta' connection mal-istudenti li inti m'intix bi switch fuq il-computer huwa importanti ħafna. Huwa importanti ħafna wkoll illi ma jintesewx ġifejn qed isiru lezzjonijiet fiżiċi, ma jintesewx dawk it-tfal vulnerabbli li qegħdin id-dar u qegħdin isegwu b'mod virtwali. Xi kultant għandna hemm sitwazzjonijiet fi skejjel fejn it-tfal qegħdin isegwu id-dar ġas qegħdin isegwu jishom observers tal-klassi u mhumiex parteċipi pereżempju fil-klassi. Ovvjament din qed toħloq distak ikbar għalx jishom qegħdin iħarsu lej akwarium lej l-ongoing tal-klassi u ma bl-ebda mod huma involuti la ma sħabhom, la ma t-teacher. Ġieli naħseb li rrid nagħmlu daqsxejn iktar effort to reach out imbagħad għal dawn l-istudenti biex xorta jħossuhom parti integrali mill-komunità tal-klassi u li jħossuhom li t-teacher ukoll għalija huma importanti mhux biss it-tfal li qegħdin fil-klassi. Għax hekk jistgħu krejajna barrier ieħor meta qabel il-COVID kellna tiġa tfal li jew forsi għax kienu mal-LSE jew għax kienu joħorġu mal-complimentary teacher jew kienu parti minn nurture group li daw il-kategoriji xi kultant kienu qed jeskluduhom milli ħossuhom parti mill-klassi. Issa terġa' għandna grupp ta' tfal ġodda fejn kif poġġejta tajba inti jisom meta ħarsu ġo akwarium, jekk ma jkunx hemm dik il-connection, jekk ma jkunx hemm xi tip ta' sforz mill-iskola li huma xorta għadhom parti mill-klassi għal jekk fiżikament mhumiex jiġu, daw ħajħossu diffiċli ħafna biex jirrelataw ma' day-to-day happenings tal-klassi mbagħad. L-aspett soċjali ma ninsew qatt il-professur Ċefaj semmija ħafna din kemm importanti l-aspett soċjali. U għal-tfal li qegħdin id-dar dal-aspett soċjali sta sew jekk hux qed isegwu mal-klassi kollha, sew jekk hux qegħdin weħidhom, l-aspett soċjali huwa mnaqqas ħafna. U aħna rridu nippruvaw naraw kif bil-limitazzjonijiet kollha li hawn bħalissa xorta nippruvaw indaħlu dal-aspett u l-connections mhux aħna biss mal-istudenti imma wkoll we try to encourage connections bej l-istudenti nfushom fil-klassi, anka forsi connections bej l-istudenti li qegħdin id-dar u studenti li qegħdin l-iskola. So inħoss li ma nistgħux ninjuraw l-aspett dal-aspett soċjali jekk vera qed ngħidu li nixtiequ illi l-iskola tkun post ta' well-being u sa ma nħarsu xejn l-iskola b'mod fiżiku biss bħala l-istruttura, il-binja tal-iskola, għaliex l-iskola ġiet estiża għad-dar.
ġifri għalxi studenti l-iskola taħħom huwa l-living room, istajja il-post fej jistudjaw il-kċina, xorti għal-iskola, għax hemmhekk qegħdin jikkonnektjaw mat-teacher, jew hemmhekk qegħdin jikkonnektjaw ma' sħabhom. Mela, grazzi ħafna Karin. Se nduru ftit tal-responses li daħlu mill-survey biex imbagħad ovvjament għandna żewġ domandi tal-aħħar li forsi jiena u anke Karin forsi jagħtu reactions tagħhom lihom. Bażikament mill-50 response li kellna f'dan is-survey il-maġġor parti tal-attendees illum huma mill-iskejjel tal-istat, però għandna wkoll proporzjon tajjeb minn skejjel u setturi oħrajn. Jekk naraw ftit naħseb din hija soltu li kollna maġġor parti ġej mill-primarju mis-sekondarji, ovvjament percentaġġ inqas ta' edukaturi ġej minn setturi u livelli differenti. Ir-ruoli huma wkoll varjati, maġġor parti huma għalliema, però għandna wkoll numru sostanzjali ta' heads of departments u anke assistenti kapijiet u kapijiet tal-iskejjel. Għad-domanda, kemm naħsbu illi il-well-being tal-edukaturi qed jimpatta mbagħad fuq l-esperjenza edukattivi tal-istudenti u tat-tfal tagħna, ovvjament jidher ċar illi maġġor parti tagħna qed naqblu magħha dan is-statement u forsi din hija mistoqsija li forsi nistgħu intu wkoll forsi jiena tina reactions tagħha. Mid-domanda ta' wara fej tlabnilkom tiddeskrivu daqsxejn kif l-edukaturi u l-ġenituri jistgħu jikkollaboraw flimkien biex jassiguraw aktar il-well-being tal-tfal. Daħlu ħafna responses jiena ġbart mill-listajt hawnhekk sintetizzajt fi dak li daħal. Dejret ċara l-element ta' komunikazzjoni, ġifieri ħafna semmew li l-komunikazzjoni hija importanti. U l-komunikazzjoni wkoll hija komunikazzjoni tkun b'mod varjat ukoll. U anke komunikazzjoni li ma tkunx biss fl-ewwel tas-sena jew fil-bidu tas-sena ma tkun komunikazzjoni iktar ongoing. Ukoll kien hawn insemma l-importanza li jkun hemm klima pożittiva fl-iskola u anke fir-relazzjoni tagħna li aħna jkollna mal-ġenituri. Fil-fatt allura semmit ukoll l-idea ta' positive relationships. Kien hemm min ukoll semma illi jrid ikun hemm element ta' rispett u element fejn naċċettaw il xulxin kif aħna. Ħafna drabi forsi nistgħu naqgħu jew f'ċertu sitwazzjoni nistgħu naqgħu li aħna niġġudikaw il-ġenituri bħalma l-ġenituri jġudikaw l-edukaturi. U hawnhekk naħseb li naċċettaw il kulħadd kif inhu hija maħseb punt importanti. L-aħħar punt li semma wkoll kien u semmitu enfasizzatu Karin kien ukoll l-idea ta' connections illi ħarġet ukoll ċara f'dawn ir-responses. Seni għafaw jina, unħalli fidejk Michel biex forsi jina u Karin jurektjaw daqxie wahda għal da' servej. Iva, fil-fat nishtiq nerġa' nagħti naqra ċans il-lina tiftaħ ftit. Semmejna din l-isfida ta' studenti li jibqgħu id-dar. Fl-esperjenza tiegħek, fl-iskola tagħkom, x'qed tagħmlu? Tina naqra strateġiji tanġibbli li forsi aħna bħal-edukaturi nistgħu nitalmu minnhom. Mela, jien kif qed inħares leha jien bħalissa, dan iż-żmien jixħed dawl partikolari fuq in-natura tax-xogħol tagħna. Li huwa l-aspett uman tax-xogħol tagħna. Aħna maħniex sempliċiment dispensers tal-akkademja ta' suġġetti li gradwajna fih. Hemm l-aspett uman li Karin semmiet l-aspett soċjali ta' tfal jitħaddu ma' tfal. Imma aħna bħala l-għalliem service provider ukoll ta' umanità ħafna drabi ngħidu kelma l-ġid issa. Kull individwu qed jesperjenza, kull għalliem, kull student qed jesperjenza dawn iż-żminijiet partikolari għaliex it-trigger tal-qagħda tagħna hija pandemija mill-hemm il-kunċett tas-saħħa. Mela jiena meta n-argumenta dwaru dan iż-żmien m'għadniex ngħid għax l-istudenti u għax l-iskola, għax l-esperjenzi tant qed ivarjaw bejn individwu u ieħor. L-individwu qed trid taraħ fis-sħuħija tiegħu u l-familja l-kunċett min hu beżgħa bħalissa għandu raġunijiet tiegħu għalfejn hu beżgħa u min mhuwiex għandu raġunijiet tiegħu għalfejn mhuwiex u hemm ħafna frustrazzjoni. Mela kull għalliem qiegħed jadotta l-istrateġija tiegħu bbażata fuq il-filosofija tiegħu bħala edukatur, imma wkoll fuq l-esperjenza umana tiegħu ta' pandemija li qatt maddejna minnha.
Imma liema li huma all out, li tara l-ħtiġijiet tal-istudent u tqis li tkun hemm għall-istudenti tifhem li dawn għadhom żgħar, għandhom din l-esperjenza qisha ħafna fuqhom u inti tipprova sostnihom bl-iktar mod possibbli. Kif qalet Karen ukoll li segwihom wara l-lezzjoni. Il-fatt ħafna studenti jfittxuha li kien naqra kura qegħdin nużaw Teams ħafna allura tara. Min jibgħat lek fil-general chat, imma min jibgħat lek private chat anke mistoqsija żgħir ikunu jridu għadik innaqra kura. Però ovvjament edukaturi oħrajn huma konsmati mill-qagħda tal-familja pereżempju għandhom nies vulnerabbli dar. Allura l-attitudni tagħhom tvarja, ġifieri ma tistax taqtallim hija in ġenerali, però nħoss li l-għalliem aktar minn Marzu li għadda hawn iktar iffukaw fuq l-aspett uman ta' xogħolhom. Naħseb irrealizzajna ħafna iktar minn qabel x'responsabilità għandna li nieħdu ħsieb dan il-facet fl-iżvilupp tagħna u tat-tfal li nagħlmu. Ħandur naqra fuq Karen, imma mhux li għandna tant ħin, Karen forsi fil-qasir. Fil-riżultat ta' survey fi question 8. Kien hemm ħafna rirreferow għad-dialogu meta niġu biex nikkollaboraw bejn ġenituri u għalliema. Ovvjament, meta qed nitkellmu fuq dialogu, qed jisna b'xi mod qed nistennew ukoll li l-parti l-oħra qed tifhimna tuża l-istess lingwaġġ, l-istess vokabularju tagħna li meta qed nitkellmu fuq esperjenzi huma tirrelataw ma' dawk l-esperjenzi. Issa hawnhekk inti tista' tilbes iż-żewġ xi kbir għaliex inti wkoll edukatriċi. Kemmu faċli li tagħmlu dan id-dialogu mal-ġenituri kollha tal-istudenti li tgħallem? Jiena naħseb importanti ħafna illi bħala edukaturi ma nagħmlux assumptions fuq il-ġenituri laqqas, jiġri xi kultant isiru ħafna assumptions fuq il-ġenituri partikolari jew fuq il-ħajja tad-dar jew it-trobbija ta' dak il-tifel jew tifla partikolari. U dawk l-assumptions ikunu diġà barrier minnhom infushom, jiġifieri qabel ma id-dialogu jibda, diġà qisu hemm ikun hemm daqsxejn dak il-ħajt. Naħseb ukoll importanti illi l-iskola tkun l-starting point għal dan id-dialogu, għaliex mhux il-ġenituri kollha huma bil-fors biżejjed empowered biex jitolbu dialogu. U nemmen li jkun hemm ħafna dbatija għaliex propju qisha l-iskola it doesn't reach out. Xi kultant insibu sitwazzjonijiet ta' ġenituri fejn kważi kważi jħossuhom imbuttati mill-iskola. U hawnhekk qed nilbes qisu daqsxejn il-kappell tal-esperjenza li għandi jiena li naħdem fl-għadda tal-ġenituri għal tfal b'diżabilità, fejn din tiġri ħafna illi jisa l-iskola xi kultant tibża mill-ġenituri għax tħares li l-ġenituri bħala demanding pereżempju li jew li qed jitolbu xi ħaġa ta' barra mingħu. U ħafna drabi jħassa ma jkunx hekk fir-realtà, kull ma jkun hemm bżonn hija li l-ġenituri jħossuhom li huma xi ħadd semagħhom that they are understood u jirrealizzaw jew jħossu li l-iskola qed tagħti importanza għall-concerns tagħhom. U li l-iskola ħadd ipprova, ovvjament l-iskola ma tistax iċċedi għal kollox, imma l-iskola ħadd ipprova tifhem dak li għaddejjin minnu l-ġenituri u t-tfal tagħhom. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-ġenituri għaddew minn ċertu esperjenzi ġi mhux bil-fors ħajkollhom il-lingwaġġ akademiku jew il-lingwaġġ ta', però għandhom l-expertise fuq it-tfal tagħhom. Xi kultant din ninsewha li l-ġenituri għandhom din l-expertise, ġi forsi m'għandhomx expertise fl-education li ħafna m'għandhomx. Imma talmu jiddiljaw bis-sitwazzjoni partikolari tat-tfal tagħhom, per eżempju, jew
diġa għandu naw li tfal tagħhom għandhom ċertu pereżempju kundizzjonijiet xi kultant l-iskola għadha ma ċċettatx jew għadha ma rrealizzatx u l-ġenituri għandhom bżonn is-support tal-iskola għaliex ma jafux forsi t-toroq minn fejn għandhom jgħaddi u x'iridu jagħmlu. Ġifieri inħoss ħafna l-bżonn illi l-iskejjel ma jibżawx mill-ġenituri u l-ġenituri jintużaw bħala riżorsa. Għaliex huma riżorsa tajba ħafna l-ġenituri, speċjalment fejn jitlu issues fejn l-iskola tibda tara li hi ma tistax issolvi weħidha b'mod partikolari. Le, ekku, fil-fatt, anka meta ma jkunx hemm dak il-vokabularju, dak il-common element bejn il-ġenitur u l-għallim, naħseb tajjeb li niftakru li ħafna mill-intenzjonijiet tal-ġenituri huma tajbin, huma qegħdin hemm għal uliedhom, jiġifieri rridu first and foremost nifmu minn fejn telqu dal-ġenituri, forsi l-esperjenzi tagħhom ta' qabel li qed iġeluhom forsi xi esperjenza traumatika li kellhom fuq l-iskola li qed iġeluhom jirreattjaw b'dak il-mod. U sfortunatament ġieli nkunu wis judgmental fil-perspettiva tagħhom mingħajr ma nippruvaw nifmu minn fejn telqu minn fejn bdew u x'iridu għat-tfal tagħhom kif jistgħu jikkontribwixxu huma stess għat-tfal tagħhom. Sfortunatament il-ħin jiġri bina kull ma baqa 4 minuti wasal il-ħin biex nibdew nikkonkludu. Jekk tħarsu ftit fiċ-chat, James għadu kif bat link ta' l-istudju li jitkellem fuq Professor Ċefaj, għandna wkoll studju ieħor interessanti ħafna fuq il-well-being li ħanadulkom by email għax għandna report sħiħ. Nibda billi nirringrazzja lilek Karen u lilek Ina tal-li inqattu magħna u kontu daqshekk konċiżi imma fl-istess ħin tajtuna tant ħsibijiet fuq ix nistgħu narblu fuq dan is-suġġett. Nirringrazzja lill-Professur Karmel Ċefaj ta' dik l-intervista fejn ħarġu dawk il-punti interessanti fuq is-sitwazzjoni tat-tfal tagħna. U nawgura li kull min qed hawnhekk qed jismana b'xi mod jibqa' jagħmel daw l-isforzi li qed nagħmlu, ħalli ngħidu lill-istudenti tagħna f'dan il-vjaġġ. Jiġifieri ġieli sfortunatament nisimgħu b'xi student meta jikber li tlifnih mis-sistema u forsi spiċċa ħażin u dejjem jibqalek dak ir-rimors. Kif stajt tgħinu iktar meta kien miegħek fil-klassi? Ġifieri naħseb l-isforzi tagħna għandhom ukoll ikunu fukati biex dan kemm jista' jkun ma jiġrix. James, fidejk l-aħħar kelmiet. Grazzi, grazzi Michelle lilek li mexxej dan il-webinar. Grazzi ovvjament ħafna lil Karen u Lina li l-unet taċċettaw l-istejna tagħna u taw kontribuzziju immens għal dan il-webinar. U ovvjament il numru ta' edukaturi li ovvjament kienu preżenti, tkellmu ħafna fiċ-chat, ġifieri kien hemm ħafna kummenti validi illi ovvjament aħna pruvajna indrizzaw f'dan il-webinar. Ringrazzja kulħadd u nixtieq illi ovvjament nistedinkom għal seminar illi l-ġimgħa dieħla se jkun ovvjament peress il-seminar si għawnof, se jkun nużaw ovvjament il-breakout rooms u se niffukaw din id-darba fuq suġġetti li forsi ftit sissa tajna kasom, semew illum. U naħseb hemm link tajjeb bejn dak li semejna llum u fejn se mmorru l-ġimgħa d-dieħla se nitkellmu ovvjament it-tagħlim ta' suġġetti li għandhom components minnhom prattiċi jew kellhom suġġetti li hum iktar applied. Kif nistgħu nagħlmuhom dawn b'mod remote, ġifieri mod online. Ġifieri l-istedina tagħna hija għal nhar it-tlieta li ġej fl-istess ħin fil-ħamsa sa 6:30 biex ovvjament flimkien nitalmu ovvjament dwar il-topic li għandna. Ringrazzja kulħadd u l-lejla tajba.